l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-proġett fl-iskola primarja tan-Nadur li kien jinvolvi t-tisbieħ estensiv tal-binja storika b'investiment ta' 6.3 miljun euro b'fondi taħt il-programmi Next Generation EU u l-Pjan ta' Rkupru u Reżiljenza ta' Malta ġie inawgurat it-tnejn filgħodu. Preżenti għall-okkażjoni li rat ukoll is-sem tal-edukaturi u l-istudenti li se jgawdu mill-investiment kien hemm id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Fondi Ewropej, id-Dialogu Soċjali u l-Protezzjoni tal-Konsumatur Chris Fern, akkumpanjat mill-Ministru għall-Edukazzjoni l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima, kif ukoll mill-Ministru għall-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri. B'sodisfazzjon Mary Jane Camilleri, il-kap tal-iskola, iddeskriviet xi jfisser eżatt tal-jum dan l-investiment kbir li sar. Jiena meta ġejta u bdej f'din l-iskola kien kollox għadu qed jibda bħala xogħlijiet. F'dawn is-sentejn kif taraw inbidel kollox dwar tisbieħ, il-grounds, it-tfal issa kulħadd għandu l-ispazju tiegħu, għandna l-klassijiet kollha funzjonabbli u allura kulħadd ħafna iktar komdu. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima spjega dwar il-viżjoni tal-Gvern rigward l-edukazzjoni. Bħala Gvern għandna viżjoni ċara dik illi nagħtu dawk li huma l-aqwa riżorsi kemm l-istudenti u anke l-edukaturi, riżorsi li jaraw dak li jintlaħaq bħala żvilupp sħiħ tat-tfal tagħna. U propju llum ġejna propju nawguraw dak li huwa investiment aktar minn 6 miljun euro li permezz tiegħu għandek rinnovar f'din l-iskola, għandek faċilitajiet li huma ġodda f'din l-iskola, faċilitajiet li jkumplementaw dak li huwa l-kurrikulum u dik li hija l-viżjoni tagħna. L-viżjoni tagħna lej aktar ħiliet għat-tfal Maltin u Għawġin u naħseb li din l-iskola hija propju eżempju ta' kif għandhom isiru l-affarijiet. Il-proġett fl-iskola inkluda d-disin mill-ġdid tal-ispazji miftuħa u rekreattivi kif ukoll il-ħolqien ta' spazji ġodda tal-lim ta' suġġetti ekstrakurrikolari fosthom dance studio, music room, literacy room, theater studio u klassijiet tal-arti. Dan il-proġett hu parti mill-investiment fl-infrastruttura edukattiva f'Għawdex li laħħaq l-24 miljun euro. Il-Ministru għall-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri b'sodisfazzjon irrimarka l-importanza li kellu dan il-proġett fuq it-tfal u l-edukaturi tal-istess skola fejn anke sar baqal. Mument ta' sodisfazzjon kbira kif propju llum inaugurajna ir-rinnovar mill-qiegħ tal-iskola tan-Nadur skola li propju l-ebda tifel u tifla, l-ebda l-lim u għallima ma ħarġu minna waqt ix-xogħlijiet iżda rnexxielna tul sena sħiħa ngħaddu bix-xogħlijiet nibdlu kullimkien. Qassamna wkoll l-istudenti f'partijiet differenti tal-iskola sabiex ix-xogħlijiet ikunu jistgħu jsiru f'fażijiet differenti u llum propju qegħdin naraw ir-riżultat. Riżultat ta' skola ġdida f'Jamanta, skola bl-aqwa riżorsi, skola wkoll rinnovata mill-ġdid sabiex fl-aħħar mill-aħħar nagħtu l-aqwa ambjent għal uliedna. Il-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Fondi Ewropej, Dialogu Soċjali u l-Protezzjoni tal-Konsumatur Chris Fern spjega kif waqt ix-xogħlijiet sar aċċent fuq l-aċċessibilità fl-iskola u fil-binja ġew introdotti diversi miżuri favur l-effiċjenza fl-enerġija. Il-fondi Ewropej għandhom ħafna użi u ħadha mill-użu tagħhom hu li nkomplu nagħmlu binijiet, anke binijiet tal-Gvern aktar effiċjenti fejn tidħol l-użu tal-enerġija. L-iskola tan-Nadur huwa proprju wieħed minn dawn il-proġetti fejn b'aktar minn 6 miljun euro fondi Ewropej issa l-iskola apparti li hija aktar sabiħa, aktar akkoljenti, fiha aktar faċilitajiet għall-għalliema u għall-istudenti hija aktar effiċjenti fejn tidħol l-użu tal-enerġija. Lura f'Settembru li għadda l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen kienet akkumpanjata mill-Prim Ministru Malti Roberta Bela e kif kienet żaret dan l-istess proġett li sar b'fondi Ewropej. Iddeskrivit l-amministrazzjoni tal-istess fondi minn Malta bħala eċċellenti fl-Unjoni Ewropea.